F'intervent ta' 20 minuta fuq Radio 101 il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil spikka fin-negattività sfrenata li juża fi kliemu. Fost oħrajn il-kap tal-Oppożizzjoni kwota bid-djalett Amerikan biex qal li qed jinħolqu l-inġustizzi. Bl-Amerikani jgħidu triple whammy, mhux double whammy, triple whammy. Kompla b'attakk personali fuq Ministru fil-Kabinett. Xi kultant Chris Cardona qed jibda jfakkarni f'Bill Clinton. Minkejja riżultati pożittivi f'diversi oqsma fosthom dawk li l-aktar li kienu sejrin lura taħt gvern preċedenti, Simon Busuttil għalhekk. Kieku dawn kellhom jerġgħu jiġu eletti sentejn u nofs oħra għal 5 snin oħra fil-gvern. Ara pajjiż kif iġibuh. Aġenziji ta' rating tal-kreditu qed jollu r-ratings tal-ekonomija Maltija minħabba l-pjan li fassal dan il-gvern fis-settur tal-enerġija. Iżda din l-opinjoni ta' Simon Busuttil dwar l-istess pjan. Saret farsa u Simon Busuttil kompla bl-attakki waħda f'waħda indirizzati lejn it-tmexxija ta' pajjiżna. Jew dilettanti, jew professjonisti qegħdin imexxu dal-pajjiż. Xi kultant tibda taħseb illi amateurs dawn qegħdin imexxu l-pajjiż. Konsorzju ta' mgerfxin. Konsorzju ta' mgerfxin. Dan il-gvern hemm xi ħaġa fundamentalment ħażina. Simon Busuttil huwa kontra riforma fil-pensjonijiet, sejħilha bravura. Ħanamel bravura qal ħanżid lill-pensjonanti li qegħdin fuq l-inqas pensjoni. It-tajjir ta' Simon Busuttil laħaq qofol meta semma ex mexxejja ta' pajjiżna. L-aktar gvern korrott minn żmien il-gvernijiet ta' Dom Mintoff. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li żgur kulħadd qed jinnota kif Simon Busuttil moħħu biss biex jikkritika. Tajjeb li meta l-familji u negozji jirċievu l-kontijiet orħos li wettaq il-gvern tajt l-istqarrija b'dawn jiftakru li kieku għal Simon Busuttil dawn mhux biss ma raħsux iżda għadu qed jipprova jfixkel. Simon Busuttil huwa negattiv u l-poplu ma jridx negattività, iżda Simon Busuttil ċert milli qed jgħid. Nafx qed ngħid.